Il-prezzijiet tal-elettriku f'Malta saru t-tielet l-orħos fl-Unjoni Ewropea dan wara r-roħs fit-tariffi tal-familji s-sena li għaddiet. Filwaqt il-prezzijiet f'Malta roħsu b'medja ta' 26.2%, fl-Unjoni Ewropea kien hemm żieda fil-prezzijiet ta' 2.9%. Il-prezzijiet fl-Unjoni Ewropea żdiedu minkejja l-ħafna diskors dwar ir-roħs fil-prezzijiet internazzjonali taż-żejt. L-Eurostat qabbel il-prezzijiet fit-tieni nofs tal-2013 ma' tieni nofs tas-sena li għaddiet. U hawn ir-riżulta li r-roħs f'Malta kien l-ikbar wieħed fl-Unjoni Ewropea. B'hekk issa huma biss il-Bulgarija u l-Ungerija li għandhom prezz irħas minn Malta, kuntrast ma' dak li kien jiġri fl-2013 meta l-prezzijiet f'pajjiżna kienu fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. F'Malta l-elettriku jiswa 12.50 € għal kull 100 kW. Il-prezz medju fl-Unjoni Ewropea huwa 20.80 € għal kull 100 kW. Jirriżulta wkoll il-prezz tal-elettriku f'Malta huwa fost l-inqas intaxxat fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, nofs il-prezz li l-konsumaturi Ewropej ħallsu f'elettriku huwa f'taxxa. F'Malta u r-Renju Unit it-taxxa hija biss ta' 5%.